Fid-diskors tiegħu fiċ-ċentru Laburista f'ħadd Dingli, il-Prim Ministru Joseph Muscat tkellem dwar il-qasam ambjentali fejn qal li minkejja li f'dan is-settur pajjiżna għamel xi passi l quddiem għad fadal ħafna xi jsir. Fost oħrajn tkellem dwar l-immaniġġjar tal-iskart fejn Dr. Muscat saħaq li trid issir bidla kbira f'dan l-aspett u li iktar minn qatt qabel qed jinħass il-bżonn li s-separazzjoni tal-iskart tittieħed iktar bis-serjetà mill-familji Maltin. Nixtieq li kulħadd joħodha b'serjetà kbira. Deċiżjoni li mhijiex waħda in a vacuum, imma trid tiġi permezz ta' bidla kbira fil-mod ta' kif nagħmlu l-affarijiet. Aħna sallum il-ġurnata is-separazzjoni tal-iskart fid-djar tagħna jiddispjaċini ngħid ma neħduhiex bis-serjetà biżżejjed. Hawn qal kif pajjiżna se jkollu liġi li tgħidlek liema skart trid toħroġ fl-imajjum u li trid tiġi segwita minn kulħadd. Dr. Muscat qal li kulħadd trid jibda mid-dar tiegħu, waqt li fisser kif il-Gvern mhux biss se jitfa' l-peace fuq il-familji iżda se jkun qed jaġixxi huwa nnifsu bħala Gvern. Qal li jekk ma neħdux deċiżjonijiet importanti issa, se naslu f'punt fejn se jkollna bżonn 50 tomna ta' art oħra li sservi ta' miżbla għal 10 snin. Tkellem ukoll fuq il-konsultazzjoni dwar il-fliexken tal-plastik fejn wieħed jieħu rifużjoni tal-fliexken jekk jieħdu lura vojt għand tal-ħanut. Tkun tas-soft drink, il-fliexkun li jkollok tax-xorb id-dar, mhux irmejtu, mhux tlaqqas tfajtu f'basket u ħallejtu hemmhekk u mbagħad tfajtu fl-iskir. Dak il-fliexkun jiswa il-flus. Dr. Muscat fisser ukoll kif l-emissjonijiet fl-arja qed jonqsu, iżda hemm bżonn illi jsir aktar. Saħaq li l-Gvern qed jiddiskuti meta se jkun jista' jħabbar data li l-vetturi kollha f'pajjiżna jinqelbu għall-elettriku jew l-LPG. Spjega wkoll li ma jaqbilx mad-deċiżjonijiet li ttieħdu fil-konfront tal-iżvilupp f'Ħondoq ir-Rumjan u fil-Ġerma, iżda jirrispetta d-deċiżjonijiet li jieħdu l-bordijiet pubbliċi minħabba li verament jemmen fis-saltna ta' dritt. Madankollu saħaq li se jkun qed jappoġġja l-appell li se tressaq l-awtorità tal-ippjanar dwar dawn l-iżviluppi. Il-Prim Ministru ddedika parti mid-diskors tiegħu wkoll biex jitkellem dwar il-pensjonijiet u d-deċiżjonijiet li ħadan il-Gvern biex idawwar ir-rotta li kien qabad pajjiżna f'dan is-settur. Fakkar kif madwar 6 snin ilu taħt Gvern Nazzjonalista l-età tal-irtirar telet minn 61 sena għal 65 sena waqt li żdiedet ukoll il-bolla. Spjega li l-uniku pjan li kellha l-amministrazzjoni preċedenti għal pensjonijiet kien li minn 65 sena l-età tal-irtirar jollija għal 68 sena. Dr. Muscat qal li taħt Gvern Laburista din il-problema lanqas biss għadha teżisti. Mhux għax intefet taħt it-tapit, iżda għax ġiet indirizzata fejn issa mhux qed nitkellmu dwar kemm se tiżdied l-età tal-irtirar iżda kemm se tola il-pensjoni.